Il-flus waħedhom mhumiex soluzzjoni iżda parti minna. Hekk qal il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien intervistat fuq One Radio. Esprima sodisfazzjon li fuq insistenza ta' Malta l-immigrazzjoni se tkun diskussa f'April li ġej, meta se jseħħ is-summit bejn pajjiżi Afrikani u dawk tal-Unjoni Ewropea. Tkellem fuq l-10 miljun euro li ġiet allokata Malta mill-Unjoni sabiex tħares aħjar is-sigurtà fil-fruntieri. Iżda hemm bżonn għajnuna aktar konkreta. Ma ħallu l-Ħadd jaħseb li jista' sempliċement jitħassarna ftit biex jagħmel xi ħaġa. Dak li qegħdin nipproponu għalhekk ġbarna koalizzjoni tant kbira ta' pajjiżi madwarna, dak li qegħdin nagħmlu huwa fuq razzjonalità, fuq sens komun, fuq sodezza u fuq umanità. B'sodisfazzjon il-Prim Ministru tkellem dwar it-tariffi tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fakkar li bħal dan iż-żmien sena ħafna kienu xettiċi dwar il-weda ta' traħħis. U kulħadd jgħidilna u din ma tistax issir u dan x'inhu mal-proposti tal-Partit Laburista. Sena wara illi minn dan il-perjodu illum kulħadd jaċċetta li l-kontijiet ħajorsu. Il-Gvern kommess li jiffaċilita l-ħajja taċ-ċittadini anke fejn tidħol l-infrastruttura, iżda s-sitwazzjoni li wiret kienet waħda diffiċli. Gvern preċedenti saħansitra mexxa sistema li kien jaf li kienet illegali fejn jidħlu l-biljetti tal-karozzi għar-riva. Kien imwissi imma ma kien qal xejn u kien jaf illi is-sistema tat-tariffi tal-biljetti tal-karozzi tal-linja tal-arriva li tiddiskrimina bejn min jgħix Malta u min ma jgħix Malta kienet illegali. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern huwa kommess bi proġetti konkreti għat tnaqqis ta' traffiku, fosthom sistema ta' flyovers fejn it-tankijiet tal-gas fil-Kappara u proġetti oħra ħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Dawn it-tmien xhur stqarr il-Prim Ministru kienu xhieda tal-bżulija tal-Gvern. Imma kienu 8 xhur li jurejna l-poplu ħaġa waħda li dan mhuwiex gvern għażin, imma huwa gvern biżel ħafna. Il-Prim Ministru temm id-diskussjoni billi rrefera l-abilità ta' dan il-Gvern li dejjem jaħdem bla għedda u jfittex l-aħjar għall-pajjiż.